Bil-kontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Joseph Kallija, Marco Mengoni u l-Orkestra Filarmonika ta' Malta flimkien ma' kor ta' tfal se jingħaqdu flimkien għal kunċert tal-miliet fl-MFCC. Il-kunċertun tal-miliet tal-grupp musikali Malti The Travellers għal sena oħra se joffri serata ta' mużika u daħk fit-Teatru da Sant'Agata ġewwa Rabat. Id-drag queen Chucky tirritorna bil-pantomima solo tagħha fi spazju kreattiv. Din is-sena b'attattament tal-ħrafa ta' Jack and the Beanstalk. Id-tieni edizzjoni ta' City of Arts msemmija Blow Up qed irrakkunta mill-ġdid is-snin 60 permezz ta' ritratti, films, mużika u moda fost artifatti oħrajn mill-perjodu.